Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, meta Sawl wasal Ġerusalemm, beda jfittex li jissieħeb mad-dixxiepli. Imma l-koll kienu jibżgħu minnu għax ma kinux emmnu li tassew ikkonverta. Imbagħad Barnaba qabdu u ħadu miegħu għand l-Apostli u qalilhom kif Sawl kien ra lil mulej fit-triq u semgħu ikellmu u kif Damasku kien tkellem wiċċu minn quddiem fl-isem ta' Ġesu. Għalhekk Sawl baqa' magħhom, dieħel u ħireġ Ġerusalemm u kien jitkellem bil-miftuħ f'isem il-mulej. Kien jitħaddet mal-Lud Griegi u jiddiskuti magħhom, iżda huma kienu jfittxu li joqtluh. Meta l-aħwa saru jafu b'dan, niżluh l-Ċesarija u bagħtuh Tarsu. Il-Knisja kienet fi-sliem fil-Ludija u l-Galilea u s-Sammarja kollha. Kienet dejjem tikber u timxi l quddiem bil-biża tal-mulej u tiżdied flat bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu. Mulej, natik it-tifħir tiegħi f'ġemma kbira. Irrott il-wedid tiegħi quddiem dawk li jibżgħu minnu. Jieklu l-fqajrin u jiġbgħu, ifaħru l-mulej dawk li jfittxuh, ħatgħix qalbhom għal dejjem. Mulej, natik it-tifħir tiegħi f'ġemma kbira. Jiftakru t-truf kollha tal-art u jerġgħu lura lejn il-mulej u qudiemu jinxteħtu r-razzezz kollha tal-ġnus. Mulej, natik it-tifħir tiegħi f'ġemma kbira. Lilu jqimu l-bnedmin li jmutu qudiemu jmil kull min nieżel ġa trab u għalih tgħix ruħi. Mulej, natik it-tifħir tiegħi f'ġemma kbira. Lilu jaqdi n-nisel tiegħi, ixandru l-sidi lin-nisel li għad jiġi, ixandru l-ġustizzja tiegħu lill-poplu li għad li twieled. Dan jagħmlu il-mulej. Mulej, natik it-tifħir tiegħi f'ġemma kbira. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. U liedi, ma nħobbux bil-kliem u tpaċpiġ, imma bl-emil u bis-sewwa. Min dan naslu li narfu li aħna fil-verità u quddiem Alla inserħu l-kuxjenza tagħna, jekk il-kuxjenza ċċanfarna, għax Alla huwa aqwa mill-kuxjenza tagħna u hu jaf kollox. Eżis, jekk il-kuxjenza tagħna ma ċċanfarniex, aħna qalbna qawwija quddiem Alla u kull ma nitolbu naqilgħuh minn għandu għax qegħdin inżommu l-kmandamenti tiegħu u nagħmlu dak li jogħġob lilu. Dan hu l-kmandament tiegħu li nemmnu fl-isem ta' Ibnu Ġesu Kristu u nħobbu l-xulxin kif wissiena hu. Min iżomm il-kmandamenti tiegħu jammar f'Alla u Alla fih. B'hekk narfu li hu jammar fina bl-Ispirtu li hu tagħna. Allelujja, Allelujja. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom jgħid il-mulej. Min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott. Allelujja, Allelujja. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Jiena Id-Dielja vera u missier il-bidwi. Kull fera fija li ma tagħmilx frott jaqtagħha u kull waħda li tagħmel il-frott jiżbora u jnaddafha biex tagħmel frott aktar. Intom ġandaf minħabba l-kelma li qedtilkom. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minnha nnifisha jekk ma tibqax fid-Dielja, hekk anqas intom jekk ma tibqgħux fija. Jiena Id-Dielja, intom il-Friegħi. Min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott. Għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk wieħed ma jibqax fija, jintrema barra bħal fera u jinxef. Imbagħad Friegħi bħal dawn jiġbruhom u jixtuhom fin-nar u jinħarqu. Jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom, itolbu kull ma tridu u jingħatalkom. Din il-glorja ta' missieri li intom tagħmlu ħafna frott u tkunu dixxiepli tiegħi. Qegħdin fil-5 Ħadd tal-Għid. Din il-ġimgħa Ġesu lid-dixxiepli tiegħu jgħidilhom xi ħaġa stramba. Jiena Id-Dielja, intom il-Friegħi. Xi jfisser dan? Fil-ħarifa il-weraq jaqa' minn fuq is-siġar. Weraq u Friegħi ma jistgħux jgħixu jekk ma jkunux maqudhom għas-siġra. Min fera li taqa' ma jistgħux jikbru fjuri u frott ġodda. Aħna bħal Friegħi li ma jistgħux jgħixu mingħajr Ġesu. La darba Ġesu nnifsu huwa Alla, l-għajn tal-ħajja, hemm bżonn nibqgħu maqudin mas-siġra ta' Ġesu. Għalhekk jgħidilna ibqgħu fija? Ma nistgħux ngħixu mingħajr il-ħajja u l-imħabba li jagħtina Alla?
Xejn u ħadd iżjed ma jista' jimla l-qlubna? Kif nistgħu nibqgħu fih? Jgħidilna San Ġwan fit-tieni qari dan il-kmandament ta' Alla li nemmnu fl-isem ta' Ibnu Ġesu Kristu u nħobbu l-xulxin kif wissina hu. Aħna msejħin nemmnu f'Ġesu u nħobbu lil xulxin. Ġesu jurina kif għandna ngħixu bl-imħabba u kien ħabib tajjeb tagħna, allura aħna għandna nkunu ħbib tajba tal-oħrajn. Ġesu fejjaq bil-kliem u l-emil tiegħu. Jeħtieġ nkunu twajba u nieħdu ħsieb ta' xulxin. Ġesu tkellem dwar Alla u qal biss il-verità. Aħna nitkellmu dwar Alla u ma nikdbux. Ġesu qabeż għall-oħrajn u ddefenda l-verità. Aħna naqbżu għall-oħrajn u nfittxu l-verità. Ġesu ta' ħajtu għalina billi miet fuq is-salib. Aħna nagħtu ħajjitna għall-oħrajn meta nħobbuhom, ngħinuhom u npoġġuhom fl-ewwel post. Jekk nagħmlu dan, aħna nkunu nagħmlu l-frott kif jgħidilna Ġesu. Il-frott tagħna u l-imħabba u l-ferħ ta' Alla fid-dinja. Meta nkunu parti mis-siġra ta' Alla, id-dinja nagħmluha post aħjar. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!